il-kelma li nstemet mill-kwadru ta' warajna kienet prinċipalment ejja, u forsi ħafna minna qegħdin hawn għax nisimgħu u bqajna nobdu din il-kelma ejja. U forsi ħafna drabi niġu hawn mingħajr lanqas biss nafu għalfejn hawn jiġbidna. Marija minna nfissa tiġbidna bil-kelma tagħha ejja. Imma l-om tkun kuntenta meta anki l-uliet jgħidu l-istess klim tagħha, jitalmu l-istess atteġġamenti tagħha, jitalmu l-istess sentimenti tagħha, u anki l-uliet, anki aħna nibdew ngħidu ejja. Ejja, lil min ejja. Illum il-Knisja tistedinna biex it-talba fuq fomna sal-ġurnata tal-miriet tkun ejja, ejja mulej Ġesu. Biex l-ejja ta' Marija tkun kompluta, tkun sħiħa, hemm bżonn illi nkompluha bl-ejja tagħna, ejja, ejja mulej Ġesu. Biex xewqa ta' qalbna illi aħna wkoll niltaqgħu ma' Ġesu. Mhix biss ix-xewqa tiegħu u x-xewqa tommu li tiltaqa' magħna, li jiltaqa' magħna, imma wkoll qalb, kull qalb trid oħra. Il-qalb ta' Marija tixtieq li l-qalb tagħna wkoll tixtieq li tiltaqa' magħha, li tiltaqa' ma' bina Ġesu. U allura forsi dan hu l-aħjar mod, dan hu l-aħjar mument ta' kif nistgħu nibdew dan iż-żmien għażejs tal-Avvent. Ejja mulej Ġesu fil-ħajja tagħna. Il-mulej Ġesu ma jiġix biss kull meta niġu l-Knisja, kull meta niġu fis-Santwarju ta' Pinu, imma jiġi kull ħin, jiġi kull mument ta' ħajjitna, f'kull mument ta' ħajjitna. Imma hemm bżonn ta' karatteristika partikolari biex aħna nindunaw bih. Hemm bżonn li nisru, hemm bżonn li nibqgħu imqajma, hemm bżonn li nkunu attenti. Il-miġja tagħna fil-Knisja li jmorru l-Knisja kull nhar ta' Ħadd tgħinna biex narfu l-miġja ta' Ġesu fil-ħajja tagħna ta' kuljum f'kull mument ta' ħajjitna. Alla ħares dan il-mument tal-laqgħa tagħna miegħu jaqfaw darba kull nhar tas-Sibt jew kull nhar ta' Ħadd Alla ħares għax ikun ftejt. Ingawdu ftejt mid-doni, mir-regali, ingawdu ftejt mill-ħafna li jista' jagħtina Ġesu jekk aħna naqflu il-miġja ta' Ġesu f'ħajjitna hawnhekk għal din in-nofsija 3/4 li nagħmlu fil-quddiesa ta' kull ġimgħa ta' kull nhar ta' Ħadd. Din lejja mulej Ġesu li rridu ngħidulu bil-qawwa bis-saħħa llejla tistedinna biex nisru biex inkunu attenti ħalli l-mulej Ġesu jiġi kull ħin tal-ħajja tagħna. Kejf kull ħin? Issa minn hawn ftit ieħor kulħadd jaqbad il-karozza u jibda sejjer lura lejn daru u xekk. U jekk tridu taqsmu r-Rabat tgħaddu r-Rabat, tridu tistennew ħafna l-kju tat traffic li ssibu fir-Rabat. Hekk jew le, sakemm m'għandkomx karozza ttejr. Kif se ngħaddih dak it-traffic jien? Nista' ngħaddih sempliċement bħala bniedem bl-impulsi, bl-istinti, bl-emozzjonijiet, bir-rabja, bil-prepotenza illi naraw ħafna drabi madwarna, jew nista' ngħaddih dak il-mument bħala mument ta' talb, bħala mument ta' fidi. Mhux billi noqgħod nitlob biss fil-karozza anke dik, imma billi nieħu paċenzja. Billi ninduna li jien ukoll wieħed minn dawk li qegħdin inżommu traffic għax jien ukoll qiegħed insuq karozza. Billi ninduna li jien ukoll bħal l-oħrajn bniedem li bħali huma l-oħrajn għandhom ħafna x'jagħmlu, li bħali l-oħrajn ukoll iridu jaslu x'imkien, li bħali l-oħrajn ukoll fit-triq qegħdin isibu tfixkejl biex jaslu fejn għandhom jaslu. Imbagħad nasal id-dar u niekol, u jien nista' niekol bħal bniedem li għandu l-fidi, bħal bniedem li l-mulej Ġesu jgħidlu ejja mulej Ġesu, jew nista' niekol bħal bniedem li m'għandux fidi, bħal bniedem li huwa sempliċement qiegħed hemm biex jimla l-istonku tiegħu.
U nista' mmur norqod. U nista' mmur norqod ukoll bħal bniedem li għandu l-fidi li jirringrazzja lil Alla għall-ġurnata li tagħna bis-sabiħ u bl-ikraħ tagħha, jew inkella bħal xi ħadd sempliċement ta' jien illi ħajtu d-dur kollha kemm miegħu jintefa' fis-sodda qisu kollox jiddependi minnu. Jien nista' ngħaddi l-lejla billi nara ħwejjeġ li jenuni noqrob lejn Alla, billi naqra xi ħaġa sabiħa li lili tressaqni lejn Alla, jew billi nara fuq il-mobile, fuq it-television, fuq it-tablet, fuq il-computer, affarijiet li jbeduni minnu, li jbeduni minn Alla. Dan ifisser, u nistgħu nibqgħu sejrin il-ġurnata tada u ta' pitada, dan ifisser it-talba tiegħi jagħmlu lejn Ġesu. Dan ifisser nisar. Dan ifisser ma ngħix bħal wieħed trieqed, ngħix bħal binar kif qalilna San Pawl, għax jiġri bħal fi żmien Noè, bħal fi żmien Noè. Dak li jien norbot fuqu, dak li jien inserraħ fuqu jisparixxi, jgħaddi. Jekk hux xogħol, jekk mhux flus, jekk mhux ħbieb, jekk hux tip ta' divertiment, jgħaddi. Kollox jgħaddi, jisparixxi. Imma kif jgħaddi? Kif għaddejtu jien? Kif ngħixu jien? Allura bdejna din ir-riflessjoni tagħna billi għedna li s-santwarju ta' Pinu huwa s-sejħa ta' Marija ejja. U kull min jaħdemaw b'xi mod ibda minn rettur u spiċċa forsi fl-inqas wieħed, fl-inqas volontier li nafu bih li jaħdem hawnhekk fis-santwarju. Għandhom missjoni waħda biss, illi jkomplu jgħinu lil Marija tlissen tgħid din lejja. Li din lejja ejja fid-dar ta' ibni, ejja fid-dar tal-missier, ejja xawwisa lejk, ejja xawwisa għal kulħadd, aw ġewa wisa għal kulħadd. Ħadd mhu esklus. Fil-Knisja hemm wisa għal kull persuna, ej min ej x'inej, jew anki jekk ma tafx min jew ma tafx x'inej, għaw wisa għal kull persuna. U dan hu l-irwol, din hi l-missjoni, din hi s-sejħa tas-sorijiet illi se jiġu hawn jew li diġà qegħdin hawn biex jgħinu lil Madonna tkompli tlissen bil-qawwa. Ejja, għawwis għalik, ejja għaw qalb li tħobbok, ejja għaw qalb li taċċettak, ejja għawidna li tissimek, ejja. Ew nitolbu lil mulej il-kol kemm aħna l-lejla biex jatina l-qawwa l-grazzja li nkomplu fuq dak illi bnew ta' qabilna. Kemm l-isqof Kawki, kemm l-isqof Mario Grek illum il-Kardinal, kemm ir-rettur ta' qabel Dun Gerard, ir-rettur ta' qabel Dun Mikiel, ta' qabel jerġa' Dun Beneditt. Dejjem dan kien l-iskop ewlieni, l-iskop wieħed. Li dan is-santwarju ikun estensjoni, ikun amplifikazzjoni ta' din il-kelma ta' Marija, ejja. Ejjew nitolbu l-koll flimkien biex din l-esperjenza li qegħdin b'mod formali, b'mod uffiċjali nibdew mas-sena liturġika, il-preżenza tas-sorijiet flimkien mar-rettur Don Carmrefalo u s-saċerdoti l-oħra li bdew miegħu jew li ilhom hawn jaqdu fis-santwarju ta' Pinu, jew nitolbu għalihom il-koll biex jirrendu jagħmlu din lejja ta' Marija dejjem iktar sensibbli, dejjem iktar tangibbli, dejjem iktar vera.